Id-Deputat Nazzjonalista Marta Sportelli kritikat id-direzzjoni ministerjali tal-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi li waslet biex il-prezz tal-petrol roħos b'2 ċenteżmi. Dan meta kienet qed tikkummenta dwar rapport tal-Awditur Ġenerali li nnota wkoll titjib fil-mod kif isir il-hedging. Iżda meta mitluba tgħid x'kienet tagħmel kieku kienet minflok il-Ministru Mizzi ma kellix tweġiba. Inti x'kont tagħmel kontra ħass jew kontrolli? Toġobni l-frażi tiegħek li kieku kont Ministru, llum mhux jiena hawn Ministru, llum hawn il-Ministru huwa Konrad Mizzi. Il-prezz tal-fuel f'pajjiżna huwa taħt il-medja Ewropea u tul l-aħħar sentejn raħas bosta drabi. Iżda Marta Sportelli tibqa' issostni mod ieħor. Jiena l-politika tiegħi qed nagħtilek illum illi jiena qed hemmhekk biex meta iċ-ċittadin ikun qiegħed iħallas prezzijiet għoljin minħabba żball tal-Gvern. U fil-waqt li tkellmet ħafna dwar il-politika tal-hedging ma tantx deret komda meta mitluba tispjega il-proċess skonti. Bħala kellim tal-enerġija tista' tispjegali kif jaħdem il-proċess tal-hedging? Mela, kif trid nista' nispjegalek bil-qalb kollha, però naħseb li l-kollegi sħabi tiegħek għandhom id-dritt ukoll illi jagħmlu il-mistoqsijiet. Mitluba l-darboħra biex la darba kienet qed titkellem dwar il-hedging tispjega l-proċess lil ġurnalisti li kellha qudiema qalet hekk. Però onestament ma naħsibx li l-fini tal-lum hija illi noqogħdu nidħlu fid-dettall pass wara pass ta' x'jagħmel meta wieħed jeħeġġja.